Professjonisti u studenti Maltin fl-industrija tal-ospitalità fosthom studenti mill-Istitut tal-Istudji Turistiċi kisbu riżultati eċċezzjonali f'żewġ avvenimenti internazzjonali fejn rebħu premijiet u medalji prestiġjużi. Ftit tal-ġimgħat ilu fil-Kroazja, parteċipanti Maltin ħadu sehem fil-Festival Internazzjonali Kulinarju Pearl of the Sea. Hawnhekk il-Maltin rebħu 8 medalji tad-deheb u waħda tal-fidda. Dan filwaqt li student oħra kisbet l-ewwel post fil-kompetizzjoni pastry f'Bologna, l-Italja. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru Turizmu Ian Borg iltaqa' ma' dawn l-istudenti u ħaddiema li jippreżentaw lil pajjiżna. Dr. Borg faħħar il-parteċipanti għar-riżultati li kisbu. Sostna li l-Gvern impenjat li jkompli jinvesti fil-ħarsien u l-iżvilupp tal-gastronomija Maltija biex nattiraw aktar turisti ta' kwalità. Intant, id-Deputat Prim Ministru iltaqa' wkoll mas-sidien u l-managers tal-lukandi u ristoranti lokali li riċentement żaru akkademja fi Franza għal sessjonijiet ta' taħriġ speċjalizzat dwar it-tmexxija u l-istrateġija.